Proċedur li ta' min ikun jafom biex xejxejn meta wieħed jisma' l-aħbarijiet jara programmi dwar il-Parlament Ewropew ikollu idea aktar ċara ta' xi jsir hemm ġew. Sa dattant, min ma semax dak li għaddiet minnu u għadha dejja minnu l-Greċja. Tirrivellijiet fit-toroq, strajkijiet, inkwiet industrijali, kollu marbut ma' tema waħda. L-Unjoni Ewropea kienet preparata għal eventwalità bħal din? Naraw. Prof, si il-Parlament Ewropew fil-jiem li għaddew fil-nhar tlieta disa ta' frar fi Strasburg iddiskuta d-diffikultajiet li għandhom il-pajjiżi fiż-żona euro. Fost dawk l-intervenew kien hemm inti. Naraw eżatt l-intervent tiegħek permezz ta' dan il-filmat. Tajjeb. We must identify any weaknesses in the Eurozone and address them with vigour because the alternatives are too bleak to be contemplated. A glaring weakness is the lack of a strong centralized monitoring function of the whole Eurozone economy. Special attention needs to be given, one, to discontinuation of cash flow accounting by any EU member state and their finances. Secondly, the public finances and the reporting need to be audited according to EU-approved standards. Thirdly, oversight should be provided for national economic forecasts, which have been a cause of unnecessary and misleading public financial projections. Fourthly, the results of stress tests by the EU need to be published regularly. And finally, I think we should discourage Eurozone members from the easy way out of financial engineering and fiscal one-offs, delaying real adjustments, which we all know must come from credible and sustainable spending programs. Thank you. Miftit li segwejt, jidil li jem ħames punti li jinto enfasizzajt fuqom. X'was li kaljom, kif jistgħu jsiru, u għaliex għandhom jisiru. Dawn huma ħames punti li ilhom jgħodni f'moħħi minn mindu kellna l-esperjenza ta' Malta qabel waqt u wara li tħallna fl-Ewro. Jiena ħassejt qatt ma possibbli l-Unjoni Ewropea tħalli ċertu affarijiet isiru. Jiena nagħlem fl-università u naf xi ġifieri student li jrid jipprova jitħaq bik, jitgħallem ftit il-mistoqsijiet li tkun tajt fil-passat, jipprova jagħmel erba' tricks u jinnexxielu jgħaddi. Ġifieri ma tistax twaħlu dan l-istudent għal volet taf li hu traskurat u ma jagħtix każ. U hekk ħassejt li għamlet Malta. Illi kien hemm ċertu fatturi. Pereżempju l-istatistika. Kif jista' jkun illi inti twaqqa l-inflazzjoni fil-li tkun għolja f'daqqa waħda tiftieħ mal-importaturi, twaqqa l-inflazzjoni u taddim mill-eżami. Kif jista' jkun illi inti tbieħ parti għall-privatizzazzjoni u twaqqa d-dejn u allura tfisser tajjeb għaddejt minn din il-mistoqsija l-oħra. Tagħmel ħafna taxxi ta' darba, one-offs ngħidulhom, twaqqa d-deficit u tgħaddi minn dik il-mistoqsija u għaddejt mill-eżami. U jien ħassejt illi hemm affarijiet illi dawn il-pajjiż ma tbiddilx. U l-Greċja għamlet l-istess ħaġa u pajjiżi oħra għamlu l-istess bħala. Allura qed nissuġġerixxi illi l-istatistika għandha tiġi awditjata mill-Unjoni Ewropea. Kull kumpanija f'Malta tiġi awditjata l-accounts tagħha għaliex l-istatistika tal-gvern m'għandix tkun. Għaliex għandha tkun fuq cash flow. Ġifieri mhux bħal ma nagħmlu l-kumpaniji imma skont jekk ħallas il-gvern jekk iċekk jonfoq, però ċekk iżommu fil-kaxxun, ma titniżġ bħala nefqa, dax affarijiet huma. U ma temm affarijiet oħra iktar tekniċi bħal mediċina, ġifieri tagħmel stress test, ġifieri biex tara l-qalb tiegħu kemm dana. M'għamluhom nix fil-każ tagħna, għamluhom sena qabel waqt l-eżami ma sarx. Se mhux qed ngħid għall-Malta, qed ngħid għall-pajjiżi kollha anke minn dawk li se jidħlu fil-Eurozone fil-qudiem. Hemm bżonn ikunu serji u nagħmlu dawn it-testijiet. Ukoll l-gvernijiet jekk iridu jwaqgħu d-deficit mhux b'ħafna skemi ta' darba, imma billi jaraw illi l-spiża tal-gvern għandha tkun sostenibbli. Kelma waħda ma tfisser. U b'din il-ħares allura niġu fit-tmiem programm ieħor l-MQ Int. Ħajra l-attenzjoni tagħkom fil-waqt li nagħmel appuntament magħkom għall-pallun ġimgħa. Insemmilkom.